L-aħħar ċifri uffiċjali li għandu fidejh il-gvern jindikaw li l-popolazzjoni ta' pajjiżna qabżet il-516,000 persuna, li minnhom terz huma barranin. Fil-fatt madwar 71% tal-popolazzjoni huma Maltin. Dan ifisser li 3 minn kull 10 persuni huma barranin. B'San Pawli l-Baħar tibqa' l-aktar lokalità popolata. Dan ħareġ minn informazzjoni provduta fil-Parlament mill-Ministru Bajrin Kamilleri wara domanda li saret mid-Deputat Nazzjonalista Markent Nisammut u ċifri preżentati juru li 60% tar-residenti f'San Pawli l-Baħar huma barranin u dawn jammontaw għal 21,700 persuna. Fuq livell nazzjonali residenti barranin jinqasmu f'erba' kategoriji. 11.5% huma bis-single permit, 8.9% huma Ewropej, 5.9% mhux Ewropej u 1.9% huma Brittaniċi. L-Imsida hija t-tieni lokalità bl-ikbar ammont ta' residenti barranin mhux Ewropej, propju 6,416 persuna li jgħixu f'din il-lokalità, segwita minn Taslima, San Ġiljan, Il-Ħamrun u Ħal-Qormi. Min-naħa l-oħra l-lokalitajiet bl-inqas residenti huma l-Mdina, 291 persuna, segwita bl-Astri b'586 resident. L-ebda lokalità oħra f'Malta u Għawdex ma għandha inqas minn 1000 resident. U waqt li skont din l-informazzjoni bosta ħaddiema barranin li jgħixu Malta jħallu li l-ulidhom f'art welidhom, dawk il-ħaddiema li għandhom single permit jistgħu japplikaw sabiex jiġu f'Malta kemm żwieġhom kif ukoll l-ulidhom jekk għandhom biex imantnuhom. L-istess ċifri juru li Birkirkara hija l-lokalità bl-akbar ammont ta' żgħażagħ Maltin, segwita mill-Mosta, Ħażabar u Ħal-Qormi.